Esperjenzajt ħafna u għadni ġiliet n-esperjenza. Bdejt kelli xi 12 years, għamilt ħabta dem noħlom fuq l-istess ħolma li mara ġeja toqtodni b'sikkina. U konti werra u kena kelb ta' ċaqqu fl-antika kien jgħat bekk jisu riqetek imma għajneħ miftojin. U xie maħsuda mill-ħolma li dil-mara dem naraħħa tiġri wara b'sikkina. Inqom ħares li l-kelb, għajneħ kont narom jixel ħomor. Kont nifanik pi, speċi mur fil-kamra tal-mama, u l-papa jorqot minn flok, u l-papa fil-bidu beda jaħseb biex jina norqot mal-mami, affaritek. Imma darba minnom, bqajt ħafna d-dejja b'dil-ħolma, ma darba minnom noħlom l-istess ħolma li dil-mara ġeja li janqum, għajnejn il-kelb narom jixelu, fl-istess ħin tinfetaħ it-tieqa tal-Emilju bil-blinds u l-portiera tirġviri ma kienx rieħ, bdejt werżaq ġel papa u l-papa qal, d-tieqa minfetaħa speċi kif infetħet. U hemm minni hemmhekk vera minni, l-għada kien ġab qassis talaf fil-kamra tiegħi fuqi. Il-papa kien qallu x'nagħmel speċi bil-kelb qallu neħħih. Kisru l-għalqa tagħna, minn dak iż-żmien papa dejjem isib, ċaquf ħġiġ, dejjem jiġboru jneħħi minn hemm baqa' dejjem isibu ġifieri. Ġifieri qatt ma sabu sħiħ reġa'? Dejjem biċċiet. Dejjem biċċiet, u jneħħina d-dfu l-għalqa kienu jerġgħu jsibu l-biċċiet. Dejjem isib l-istess biċċiet. U l-papa dejjem jgħid dejjem insib. Għandek 100% mitej raġun. Jekk insib storja nibgħatielek li kien studjaħħa Kate Parsons, imma rrid insiba fiha hemm ħafna videos ta' Kate Parsons. Di pratikament kienet familja tgħix ġo post, kien hemm kellhom qattus ta' ċaqquf u r-raġel tagħha qabad alla toqgħod telab dal-imbarazz qabad u ramih tal-qattus ta' ċaqquf u nkiser. U l-għada reġgħu sabuh fuq il-mejda kif kien. Reġa' qabdu reġa' kisru u l-għada reġa' sabu l-istess. U għana biċċiet, dejjem biċċiet. U biċċiet. Kien kbir dal-kelb żgħir. No hekk kien. Is-swed, jisu tal-wolf is-swed, hekk hekk. Mhux rieqet għajna bajna miftuħin. Ma kemm ħaddu missib minn dal-fraġġa. Xi ħaġa. Għalhekk qed ngħid. Għalhekk jiena biex rajt għajna jiexelu. Jiena li ngħid kollox vera minnu jiena.